Om ta' tlitt t qed għet t sijba d-fiċ li trabbilu li problemi finanzjari li għet esperienza. Da għallitu l l-viċi sind kollaborista ta' Birzebbu ġerġa zed buzuttil me ta' il media soċjali appellant li daw kolla li jistaw jajnu li dinlhom sabiex jamnu ġesta solidarieta. f publikat fuq Facebook int li l-lom spiċat f-situazzjoni li waslita biex t plajnu lajnuna ta' l-publiku. E kif mandi metzi johra kif t-istat mantni l lida. li l-om mem ħalib u e F'dawn xurrajna diversi familji li qed minn problemi simili e kif spiċċaw mhux il-laħ mal li spejja stolha li tal-ħajja. U fid-dawt dan kollu, il-familji Maltin spiċċaw jirrikorru għal għajnuna tal-pubbliku e kif il-gvern minn kejja diversi appelli minn persuni mill-quta għaddu ma' minn dwar il-pjaga tal-ħajja u żjida enormi fil-prezzijiet.